tasbu bis-swit il-ronfon. Inselmulkom u nilqawkom għal programm ieħor ta' etimoloġija. Il-programm fejn nozzu f'nisel il-kliem biex nifhmu aħjar l-istorja tiegħu. Ir-rabta lil sinna għandu mar-reġistru marittimu u l-ħlejjaq marittimi jew tal-art hija evidenti fl-espressjonijiet idjomatiċi li nsibu fih. Spiss, il-ħut u l-asafar isibu ruhom fuq il-ponta tal-sinna u ġieli mingħajr ma nindunaw. Sforz kemm ma nkunux nifhmu fit-tjuru f'ħut speċifiku, lanqas biss nintebħu li qed insemmu xi ħuta jew għasfur fl-idjoma tagħna. Illum, infatti, se nitkellmu fuq l-etimoloġija tal-espressjoni ġewwa x-xileb u bid-daqquqa u naraw ftit ix-xebħ li nsibu bejn dawn il-ħlejjaq u t-tifsira metaforika warajhom. Biex infissru li xi ħadd huwa rqiq jew ma fih xejn, ġieli nqabblu lil bniedem ma' ħutiet li mhumiex daqstant kabbarija fid-daqs. Infatti, ġieli tisma' lil min jgħid li t-tali niexef daqs gattarell jew qisu waringa. Il-gattarell huwa tip ta' kelb il-baħar, komuni fil-Mediterran u li jgħix f'baħar pjuttost baxx u fqiegħ ramli. Huwa rqiq fis-sura u jikber daqs metru fit-tul tiegħu. Għalhekk, missirijietna, xebbħu lil gattarell ma' xi ħadd magħmul żgħir. Min-naħa l-oħra, l-aringa, bl-Ingliż herring, hija ħuta li tikber ma' 46 ċentimetru u fil-lingwa tingħat l-aktar għal min ikun għolob sew. Hawn l-ħelu li fih xtomot marbut mal-aringi huwa aringa fil-għodu deb, aringa f'nofsinhar fidda, aringa fil-għaxija ram. Din l-espressjoni tfisser li l-affarijiet għandek tgawdihom meta jkunu fl-aqwa tagħhom qabel ma jkun tard wisq. Tixbija oħra ma' annimal tal-baħar insibuha fl-espressjoni jorqod daqs bumerin. Il-bumerin huwa dak li bl-Ingliż jissejjaħ monk seal, speċi tal-jun tal-baħar żgħir li jgħix fil-Mediterran u meta jintlemaħ ġieli ta' raħrieqed żaqqu l-fuq. Fil-lingwa, meta nxebbħu lil xi ħadd ma' bumerin, inkunu rridu nfissru li jorqod fil-font. Kważi lanqas jekk ta' għad-dinja fuq u ma jinduna. U xi ngħidu għas-sardin? Meta nipparagunaw lilna nfusna mas-sardin, inkunu rridu nfissru li qegħdin f'post ippakkjat bin-nies. F'dan il-każ, tisma' lil min jgħid li nkunu qegħdin imrassin bħas-sardin, jew inkella qisna sardin. L-irkabti tas-sajt ukoll inebħuna biex nitkellmu b'mod idjomatiku. Żgur li ġieli smajtu lil xi ħadd li jkun bela l-lixka, jiġifieri nqabad fin-nassa u ġie ngannat, u la qed nitkellmu fuq l-irkabti tas-sajt, ma nistgħux ma nsemmux l-espressjoni sab irkabtu. Din tingħat meta tinstab is-soluzzjoni għal xi problema, bħal meta s-sajjiet, ngħidu aħna, isib ix-xbiek adattat biex jista' tal-ħut ta' ċertu kobor. Tlaqna nisimgħu aktar fuq espressjoni oħra mnebħa mir-reġistru marittimu u naraw ftit x'inhuwa x-xileb u xi tfisser meta ngħidu ġewwa x-xileb. Ġieli smajt li xi ħadd jgħid ġewwa x-xileb, ma biex nifhmu din l-espressjoni rridu qabel xejn nifhmu x'inhuma x-xileb. Ix-xilpa hija ħuta ċkejkna li meta tkun għadha żgħira insejħula girwiela. Sa fit-Taljan u l-isqalli magħrufa bħala sarpa u l-isem xjentifiku tagħha fil-fatt huwa bub salpa. Imma l-ilm il-bioloġija din il-ħuta għandha storja lingwistika wkoll marbuta magħha. F'dari, is-sajjeda Maltin ma kellhomx il-lussu tal-magni u r-radars u s-sonar. Apart il-paċenzja li kien ikollhom bżonn huma jistadu, kellhom bżonn ukoll l-istint biex jarfu l-aħjar mod kif jaqbdu ħuta jew ġliba ħut. Wieħed mill-modi kif kienu jistadu għax-xileb kien permezz tat-terriħ. Issa din hija tip ta' xibka kbira tas-sajt u ta' madwar metru u nofs fid-diametru tagħha li tkun forma ta' kopla u tintuża biex inqabad il-ħut tal-qiegħ. Issa l-ispazju tat-toqob ta' din ix-xibka ma jistax ikun idieq minn 25.5 mm u s-sajjieda kienu josservaw wiċċ l-ilma li ċkien indikazzjoni ta' moviment u malli jilmħu x-xileb miġbur flimkien, igaraw it-terriħ u jittamaw li jaqbdu xi ħaġa u din ma kienet faċli xejn għax biex taqbadhom ix-xileb iħaffu ħafna fl-ilma. Allura, meta s-sajjeda kienu jtellaw ix-xibka lura fid-dajsa u jarawha mimlija b'dan il-ħut fid-dieni, u probabbli kienu jaqbżu bil-ferħ fil-waqt li jgħidu ġewwa x-xileb u b'hekk dik il-ħidma kollha tkun swiet f'qabda tajba.
Allura din l-espressjoni sa minn fuq id-dajjes fil-baħar sabet ruħa fuq l-art ukoll u ma' żmien saret idjoma li tintqal meta xi ħadd jirnexxu li jwettaq pjan partikolari wara ħafna sforz u inċertezza wkoll. Jiġifieri meta xi stennija twila jew mossa daqsxejn riskuża ħallu l-frott dak li jkun jaf bit-bissima fuq wiċċu jgħidlek ġewwa xileb u hemm naraw ir-rabta tal-lingwa mal-baħar u mas-sena mas-snajja u frażi bħal din tfakkarna kif partit mill-Ilsil Malti nibtu minn dak li għandha x'toffri l-art Maltija bħala gżira. Fil-fatt, jekk tmur Melliħa eżempju hemm żona magħrufa bħala daħlet ix-xileb. Isem li ma li tisimgħu jista' jkun jibda jfakkarkom fil-ġliba ħutileq, fid-dajsa bis-sajjieda, jevalwaw kif l-aħjar jixtu t-terriħa tagħhom u f'dik l-lajta ta' ferħ meta l-pjan tagħhom jirnexxi. Bħal ħut, it-tipi differenti ta' tajr sabu posthom fl-idjoma Maltija. Fit-tieni parti tal-programm, John Paul Grima se jkellimna dwar l-etimoloġija tal-espressjoni idjomatika bid-daqquqa. Ġieli ġiet ġurnata li kellkom id-daqquqa fuqkom u jekk iva, għaliex ngħidu propju bid-daqquqa. X'inhi din id-daqquqa? Id-daqquqa huwa tip ta' għasfur li l-ħoss li tisimgħu jagħmel ta' spiss ikun qisu ta' xi ħadd li qiegħed jitħaq. Mhux ta' bxejn mela li d-daqquqa tixxebbaħ mad-daħq kontinwu li jista' jkollu xi ħadd. B'mod simili, għal xi ħadd li ma jaqafx jgħid ngħidu li jtaqtaq daqs summiena. Waqt li żewġ namrati li moħħhom xulxin ikunu qishom żewġ amorini. Dari, meta l-familji kien ikollhom ħafna tfal, kont tisma' lil min jgħid l-espressjoni dawk bajtu beċċun. Il-beċċun huwa żgħir tal-ħamiema u bija jkunu jridu jfissru li dik il-koppja donna magna ta' tfal, sforz kemm tipproduċi l-ulied kontinwament wieħed wara l-ieħor. Isa jkollha boton tfal. Espressjoni inqas popolari hija għamel bħal gallozz u tefa' rasu fir-ramel. Il-gallozz, bl-Ingliż moorhen, flok itir, meta jibża, jippreferi jsib rokna biex jistaħba. Għaldaqstant, meta metaforikament nagħmlu bħal gallozz, minflok naffaċċjaw l-inkwiet li jkollna, nippreferu ninjorawh u ndawru wiċċna n-naħa l-oħra. Bħal ħut ukoll, għal xi ħadd tirqiq u ta' statura żgħira ngħidu li qisu pespus. U xi ngħidu wkoll għall paraguni mal-pagun u d-dundjan. Tafu lil xi ħadd li bħal pagun iħobb jiftaħar brixu? Jew iħobb jiddandan bħad-dundjan? Jew forsi jisserdaq bħas-serduq? U xi ngħidu mbagħad għall-bosta espressjonijiet li jissemma fihom l-asfur. Btir wieħed jew b'ġebla waħda tista' tolqod żewġ asafar. Ngħidu għal min b'ħaġa waħda jirnexxielu jakkwista żewġ għanijiet f'darba. Meta ma tkunx tixtieq tikxef is-sors ta' min ikun għaddielek informazzjoni sensittiva, jaf tisma' lil min jgħid ġie asfur qalli li t-tali għalaq sninu. Għaldaqstant, dawn l-espressjonijiet kollha li semmejna juruna lil Maltin minn dejjem kienu jħobbu jqabblu s-suġġett tal-argument tagħhom ma' xi ħaġa konkreta u biex jagħmlu dan kienu jsibu eżempji ħfief li kulħadd jista' jirrelata ruħu magħhom dak iż-żmien. B'hekk, il-bdiewa, is-sajjieda u l-antennati tagħna kienu jispiraw ruħhom mill-annimali li kienu jrabbu, mill-ħut u l-asafar li jaqdu jew li jaraw, u minn ħafna aktar affarijiet tanġibli oħra. Issa kienx paragun grazzi għal forma tagħhom, għal moviment li kienu jagħmlu, jew għal xi karatteristika partikolari assoċjata magħhom. Niesna kienu jħobbu jsibu dax-xebħ u jagħtu kulur lil-lingwa li jużaw kuljum. Tlaqna nisimgħu lil John Paul Grima ikellimna dwar l-espressjoni bid-daqquqa, waqt li jsemmi wkoll idjomi oħra imnebħa mid-dinja tal-asafar. Meta nkunu qed nitkellmu dwar xi ħadd u ngħidu lillum bid-daqquqa, inkunu rridu nfissru li dak ix-xi ħadd ma jkunx jista' jrażżan id-daħk tiegħu, li jkollu burdata sfrenata biex jidħak b'xi ħadd jew jgħaddi żmien bih, li jkun irid jiżżuffjetta anke bi ħwejjed żgħar. F'dan il-kuntest mela, it-tifsira ta' daqquqa hija ta' xewqa irreżistibbli għad-daħk. Iżda l-kelma daqquqa ma tfissirx hekk biss. Tirreferi wkoll għal asfur li jagħmel parti mill-familja tal-kuku, bħad daqquqa kaħla, bl-Ingliż common cuckoo, jew id-daqquqa prima, bl-Ingliż imsejħa Great Spotted Cuckoo, u li hija speċi rari ħafna għall-Gżejjer Maltin.
Il-kelma daqquqa tirreferi wkoll għal insett li jerda demm il-bejjem u jġelhom jitħarku. Għalhekk, l-espressjoni bid-daqquqa tista' tkun marbuta mat-tifsira tad-daqquqa bħala għasfur u t-tisfira insistenti tiegħu. Inkella tal-insett li jitrabba naqra fuq dar l-annimali bħal baqar u jarraxhom b'konsegwenza li jġelhom jiċċaqalqu, donhom qed jifirħu. Il-binja tal-kelma daqquqa ġejja mill-verb trux daqq, mibnija bl-erq d-e-e, li minnu nnislu l-verb tat-tieni forma verbali daqqaq. Waħda mit-tifsiriet ta' dan il-verb hija baqbaq lil xi ħadd, jew iżżuffjetta b'xi ħadd. Għalhekk, it-terminu daqquqa huwa nom imnissel minn dan is-sens tal-verb li mbagħad kiseb it-tifsira awtonoma tiegħu. Din l-espressjoni bl-involviment tal-asafar mhijiex l-unika idjoma tal-lingwa Maltija. Meta jgħidulek qisek tellerita jew tajt daqs tellerita, ikunu qed jirreferu għal speċi oħra ta' għasfur, l-stone kelju, tajra li l-sina ma jaqafx u li fl-imoddi kienet tbejjed fil-Gżejjer Maltin iżda llum insibuha tammar l-aktar fi Spanja u l-Afrika ta' fuq. Barra minn hekk, fl-edizzjoni tal-1984 tal-pubblikazzjoni Idjomi Maltin, il-patri Ġeżwita Carm Fenech jiddokumenta wkoll l-espressjoni x'kalandra fih, li wkoll ngħiduha biex nirreferu għal min jitkellem ħafna, ma jaqafx taqtaq. Il-kalandra hija speċi oħra ta' għasfur rari għalina l-Maltin u l-Awċin. Hija magħrufa għat-tisfira konsistenti tagħha u li tagħha jeżistu mill-inqas żewġ varjazzjonijiet oħra, il-kalandra tal-ġewna ħabjat u l-kalandra s-sewda. Mela, meta tannilu l-kalandra taċ-ċajt, dak li jkun f'burdata li jiċċajta, ma jieħu għal ħadd, jisma' u jwieġeb lil kulħadd bid-bissima. Mhux li kien nannu l-kol din il-kalandra?